7 żbarki oħra f'temp ta' ftit sigħat biċ-ċentru tal-immigranti f'Lampedusa jinsab maħnuq b'nies li ġew salvati fl-aħħar 3 ijiem. Sorsi konfermaw ma' dan l-istazzjon li s-sitwazzjoni fil-Mediterran tant qed teskala li l-awtoritajiet kemm Taljani kif ukoll dawk Maltin jinsabu fuq allert massimu minħabba l-possibilità ta' aktar vjaġġi klandestini. Dan qed iwassal ukoll għal monitoraġġ intens min-naħa tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-medja Taljana qed tirrapporta li tnejn filgħodu komplew jaslu aktar immigranti u ċentru ta' detenzjoni bħalissa qed jilqa' il fuq minn 1800 persuna, fosthom hemm diversi nisa u tfal. Lampedusa spiċċat f'nofs kriżi ġdida e kif it-tmiem il-ġimgħa daħlu b'kollox 522 immigrant. Rapporti qed jindikaw li l-iżbarki bejn is-Sibt u l-Ħadd ammontaw għal xejn anqas minn 17. F'wieħed mis-salvataġġi iddaħlu 11 immigrant eżatt f'nofs il-lejl. Il-grupp kien magħmul minn Afgani, Pakistani, Sudaniżi, Etjopjani, Somali, Niġerjani, Senegaliżi u Eritreani. Din il-kriżi qed wassal ukoll għal aktar traġedji umani. Il-Ħadd 5 kadavri ta' immigranti iddaħlu fi sqallija. Huma kienu abbord dgħajsa li fuqha kien hemm 674 persuna. Dawn ġew salvati il-barra minn Kalabria. F'operazzjoni konġunta bejn il-Marina Militare, il-Gwardja di Finanza u l-Bastiment Merkantili Nordic, l-awtoritajiet Taljani għamlu minn kollox biex jisalvaw lil dawn l-immigranti li sabu ruhom f'diffikultà. Buħut minnhom saħansitra jinġabru mill-baħar mumenti biss qabel jerqu.